Kru ta' Net News ħelisa ħafif fost xita ta' fliexken tal-ħġieġ issuttati leħ minn partitarji laburisti. Dan hekk kif l-impjegati ta' Net News bħal midja tal-Partit Laburista, tax-Xandir Nazzjonali u tax-Xarabank kienu jinsabu quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fuq xogħol. F'mument minnhom għall-lajta ta' dawk tan-net, il-folla rispondiet bitfieħ ta' fliexken tal-ħġieġ li saħansitra spiċċaw jolqtu lill-uffiċjali tas-sigurtà tal-Partit Laburista li ppruvaw jikkalmaw lill-folla. Madankollu dawk fil-folla lanqas biss importom li kienu qed jolqtu lil dawn l-uffiċjali wkoll u njaraw l-ordnijiet biex jieqfu jissuttaw lil kull min sabu qudiemhom. Fl-istess waqt fil-belt waqt dimostrazzjoni paċifika, il-fotografu ta' Media Link u ġurnalista ta' Newsbook ġew aggrediti minn xufier ta' segretarju parlamentari. Ftit tal-ħin wara, id-deputati laburisti spiċċaw jieħdu selfie mal-istess xufier. Dawn l-episodji jsegwu l-aggressjonijiet tal-ġimgħa li għaddiet meta grupp ta' persuni qrib il-gvern imbarraw lil ġurnalisti lokali u barranin ġo Kastilja. Fis-stqarrija oħra, it-tielet waħda fi ftit jiem, l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin ikkundanna dawn l-inċidenti f'sitwazzjoni li ddiskrivija bħala inaċċettabbli. Fid-dawl ta' dan l-IGM appella lill-Pulizija biex tagħti l-protezzjoni meħtieġa lill membri tal-istampa u tieħu passi skont il-liġi kontra kull min jikser il-liġi u minnu.